Identifikat bħala Melvin De Bono, ir-raġel ta' 33 sena minn Raħal Ġdid li ġie miżmum il-pulizija wara sparatura li seħħet tard il-ħadd filgħaxija f'Raħal Ġdid stess, każ li żviluppa fi triq Melita għal ħabta ta' 9 u 10 ta' filgħaxija. L-isparatura seħħet meta De Bono, magħruf bħala Il-Qus, kellu argument ma' 3 irġiel oħra u allegatament spara tiri b'arma tan-nar. Sa issa għadha mhix ċara d-dinamika tal-każ u raġuni għaliex l-argument eskala b'dan il-mod. Sorsi ta' Net News qrib l-investigazzjoni spjegaw illi wara l-ispara Melvin De Bono ingħalaq waħdu fir-residenza tiegħu li tinsab fl-istess triq. Diversi vetturi tal-pulizija imblukkaw it-triq miż-żewġ naħat filwaqt li waslet ukoll ambulanza sabiex tassisti. Imbagħad kien għall-ħabta tal-10:15 ta' filgħaxija wara li tkellmu miegħu li l-pulizija rnexxilhom jarrestaw lil Qus wara li fetħilhom il-bieb. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma wkoll li l-arma tan-nar li ntużat instabet flimkien ma' żewġ balal. Dan ifisser li żgur kienu sparati żewġ tiri. Il-Qus ittieħed fil-lokab fejn qed jiġi interrogat. Melvin De Bono mhux ġdid mal-pulizija tant illi fl-aħħar snin tressel qorti akkużat b'diversi reati fosthom dak li ħebb għall-pulizija u ingħata l-libertà proviżorja xejn anqas minn 6 darbiet. L-investigazzjoni tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin filwaqt illi ġiet infurmata l-Maġistrat Monika Galja li qed tmexxi inkjesta.